l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. B'investiment ta' 40,000 euro ġiet imwettqa weda oħra mill-budget għal din is-sena, hekk kif ġie inawgurat ix-xogħol ta' modernizzar u rinnovar estensiv fiċ-ċentru tal-volontarjat fix-Xewkija Għawdex. Dan ġie inawgurat mill-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri u l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli. Dan iċ-ċentru tal-volontarjat u l-ħidma fih saret minn ħaddiema tal-Gvern stess u se jservi ta' one-stop shop fejn laqdiet volontarji jkunu maqdija b'diversi faċilitajiet u riżorsi fosthom kamra l-konferenzi u ġnien. Iċ-ċentru huwa disponibbli 24 siegħa kuljum b'sistema online fejn laqdiet volontarji jistgħu jibbukjaw l-użu tal-binja. Il-Ministru Clint Camilleri għalli ħares il-qudiem għal aktar xogħol, partikolarment fis-settur tal-volontarjat. Qed iseħħ sabiex propju l-NGOs għawċin ikollhom ċentru minn fejn jistgħu joperaw b'mod komdu, b'mod li jistgħu jaqdu l-eżiġenzi tagħhom kif ukoll l-eżiġenzi tal-pubbliku. Għaldaqstant inħares il-qudiem għal aktar xogħol mod partikolari wkoll fejn jidħol dan il-qasam hekk importanti għal dik-gżira. Il-Ministru Giulia Farrugia Portelli tennit l-impenn tal-Gvern li jkompli estendi aktar għajnuna lil laqdiet volontarji b'mod aċċessibbli. Hija turija b'saħħitha ta' fiduċja fl-laqdiet volontarji kollha f'pajjiżna, b'mod partikolari fil-Gżira u ċija fejn aħna din nibgħatu l-messaġġ b'saħħtu li laqdiet volontarji verament għandhom dawk l-ispazji fejn huma jistgħu jiltaqgħu u jkomplu bl-operat tagħhom. Kienet Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Mauro Paċ-Paraskandolo u d-Direttur tad-Diviżjoni tal-Operat fih dan il-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar George Farrugia. Dan l-uffiċċju se jilqa' fih dan ukoll l-Operat tas-Servizzi Ewropej f'Malta u se jikkumplimenta 3 oħra f'Malta li jinsabu l-Belt, ir-Rabat u Birkirkara.